Il-Gvern se jsaħħaħ il-preżenza l-Pulizija fil-komunità bl-introduzzjoni tal-irwol ta' Police Patrol and Community Support Officer dan tħabbar mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri fejn sostenet tiġi implementata miżura ewlenija tal-budget għal din is-sena. Lan ta' dan l-irwol huwa li jkun preżenti fost in-nies jitkellem magħhom, jissorvelja it-toroq u l-preżenza isservi wkoll ta' deterrent. Il-Ministru Byron Camilleri sostna li dinja l-istrateġija tal-Gvern għal Malta aktar sigura bi preżenza akbar tal-Pulizija fejn jgħixu jaħdmu u jiddefertu il-familji. Il-Ministru Camilleri appella biex dawk li jridu jikkontribwixxu għal Malta aktar sigura u jkunu ta' servizz għal pajjiż jersqu l-qudiem sabiex jażlu din il-karriera. Qed nimplementaw dak li wedna fil-budget għal din is-sena. Qed jiġi introdott rwol ġdid fih dan il-Korp tal-Pulizija, il-Police Patrol and Community Support Officer, li se jkun qed jaħdem simili għal kif narawh jaħdem fir-Renju Unit, fejn l-an tiegħu huwa li jsaħħaħ il-preżenza tal-Pulizija fil-komunità illi jassisti wkoll il-Pulizija tad-Distrett sabiex f'armonija f'xulxin jista' jkun hemm mhux biss aktar preżenza imma anke aktar deterrent qawwi fil-komunitajiet tagħna.